Malta jeħtieġ li jkollha struttura ta' ippjanar urbani li ma jispiċċax hijacked minn interessi oħrajn, għandna bżonn ta' żvilupp sostenibbli li jħares il-ġenerazzjonijiet futuri, ħafna huma mħassba bl-istqarrijiet tal-Gvern li ippjanar fit-tul mhuwiex priorità. Dan kollu huwa ta' periklu. Huma dawn uħud mill-konklużjonijiet illi resqet il-qudiem il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali dedikat għall-ippjanar urban. Ġurnata li kull sena titfakkar fit-8 ta' Novembru. Iżda għal Malta qed titfakkar f'kuntest partikolari fejn kellna vot kontroversjali fl-Awtorità tal-Ippjanar illi kien se jippermetti l-erda ta' Art ODZ fil-qala. Il-Kummissjoni tal-Knisja insistiet illi kienet ilha tiġbed l-attenzjoni dwar ir-Rural Policy tal-2014 iżda l-ilmenti kollha waqgħu fuq widnejn torox. Kien propju permezz ta' din il-policy dejjem skont il-Gvern illi nħareġ il-permess tal-villa bil-pool f'nofs li fil-qala, għalkemm wara sar magħruf li anke f'dan il-każ xorta l-applikazzjoni ma kienx taqa' taħt il-parametri tal-policy u l-permess ħareġ xorta waħda. Il-Kummissjoni fl-istqarrija fakret ukoll li ċ-ċittadini għadhom qed jistennew master plan għal Paċivil filwaqt li tħeġġeġ biex fejn jidħol pjanar ikun hemm konsultazzjoni pubblika ta' veru u mhux għall-isem biss. Fl-aħħar nett il-Knisja qed tinsisti illi fejn jidħol l-iżvilupp il-Gvern għandu jqis li ċ-ċittadini indaqs u mhux jiġu aġevolati xi wħud għaskapitu tal-bqija, filwaqt li l-ambjent irid jibqa' jitgawda minn kulħadd.